Meta tkellem dwar il-budget tal-2018, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li l-Gvern qed jimmira li sena d-dieħla jerġa' jinkiseb surplus. Kemm għal din is-sena qed naraw surplus ieħor u anke s-sena d-dieħla qed naraw li jerġa' ikonna surplus li mbagħad inqasmu għand il-familji u għand in-negozji tagħna. F'attività politika fiċ-Ċentru Laburista ta' Ħalaxa, il-mexxej Laburista spjega kif is-surplus miksub is-sena l-oħra qed jitgawda minn sezzjonijiet differenti ta' soċjetà. Fil-fatt, tal-mistoqsija tal-kap tal-Partit Nazzjonalista dwar fejn sejjer is-surplus, Joseph Muscat kellu 4 tweġibiet. L-ewwel tweġiba kienet is-surplus sejjer biex iħallas id-dejn li ħallejtulna. It-tieni tweġiba kienet is-surplus sejjer biex inħallsu għas-servizzi li daħħalna u tajna l-ġid lill-poplu. It-tielet tweġiba hija saqsi lil dawk l-eluf li qed jirċievu ċekkijiet fejn sejjer is-surplus. U r-raba tweġiba hija stenna sada u tara fejn sejjer is-surplus issa wkoll. Lejlet il-budget l-ewwel wieħed sa din il-leġislatura, il-Prim Ministru ħabbar li 70% tal-miżuri huma mill-manifest elettorali li l-poplu vvota lih 4 xhur ilu. Fakkar li din hija l-ewwel darba kemm pajjiżna ilu fl-Unjoni Ewropea li l-Gvern se jagħmel budget wara elezzjoni ġenerali mingħajr ma jinsab taħt l-assa tal-Ewropa. Il-barranin bħal Maltin jafdawna. Jafu li dan huwa moviment li għandu l-kredenzjali kollha biex jmexxi l-ekonomija u l-finanzi, biex jġib il-postijiet ta' xogħol. Jien ngħid li aħna l-uniku partit illum il-ġurnata f'pajjiżna li għandna b'xi mod jew ieħor il-kredenzjali nistgħu verament immexxu l qudiem. Dan kollu bil-ħsieb li l-pajjiż ikollu sisin sodi lest għal ġenerazzjoni li jmiss.